L-ewwel kemm jien kuntent bħala saċerdotek li Alla tani din l-opportunità li nista' fismu hekk inwassal dal-messaġġ li Alla jħobb il-bniedem. U speċjalment anke llum li qed jinstigana dan il-papek li inti tiltaqa' mal-bniedem li qed ibati. Dik li kuljum hekk tkun ma mmur infittxhom fid-djar tagħhom, fix-shelters tagħhom u tiltaqa' mal-bniedem fit-tbatija. Hekk anke li bħala saċerdoti inħossni verament xi grazzja tani li jien dak li jien. Imma mhux għax inti qiegħed fuq ħadd ieħor, anzi daqs ħadd ieħor inti kapaċi tisballi imma jrid ikollok anzi l-umiltà biex taraf tifhem is-sitwazzjoni tiegħu dak li qiegħed fieħu. U meta tara s-sitwazzjoni tinduna li mbagħad hemmhekk qalbek ma tistax ma tħoss għal dawn in-nies u tara kif tgħinhom u tara kif taħdem għalihom, tara kif tagħti l-ħin tiegħek meta tara dawn il-persuni fit-tbatija. Speċjalment anke ħafna persuni li għaddu minn ma tistax tgħid x'inhi tbatija, kull tbatija hija l-bniedem li qed iħossu mhux f'posthom. Iktar u iktar meta qed jiġi sfruttat, meta qed jiġi marginalizzat, meta qed tħossu li ħadd ma jagħti kasu, tiskanta kemm ikollhom low self-esteem tagħhom infushom dawn il-persuni, kemm tittollilhom il-moral tagħhom. U għalhekk sabiħek li inti fil-ġurnata tiegħek u mbagħad jiena din jiena ħajt esperjenza li ma ttilekx anki kemm sabiħa li jiena tifel waħdi. U nsur tajt li jiena meta tkun żgħir xi ftit tkun egoist għax kollox idur miegħek, jagħtuk kollox, tkun ambizzjuż għaliex m'għandekx. Illum sabiħ li kbirt għandi 70 sena, kemm qed nieħu gost. Li jien mhux tal-li ma jdurux miegħi, tal-li jien indur ma' ħadd ieħor. Kemm sabiħa li bħala saċerdot jien illum ħajti tan-nies mhux tiegħi. Jiġifieri dik nara mhux għax ma jiddispeċini li ommi u missier ma ħabbuni x'anzi, għad għandi l-ommi jien nieħu ħsieba ta' 100 sena. Jiġifieri dik żammejta li qed nieħu ħsieba. Imma sabiħa li inti għaddejt minn dik l-imħabba li sibt u li din l-imħabba issa tista' toffri għal ħadd ieħor. U li ħadd ieħor dik ix-xi ħaġa li għandek int għax dik oħra. Kemm niltaqa' ma' nies imsiken li qatt ma sabu din l-imħabba. U xi kultant hekk vera qalbi tmissni li nara nies imsiken li fil-ħajja tagħhom l-aħħar darba kont fil-laqgħa mal-qassasina qed nottilhom jiena inħossni kont qed ngħix fit-tajjar. Kemm li niltaqa' ma' dawn in-nies. Il-ħajja tiegħi kienet vera fit-tajjar. Jiġifieri laqas nimmaġina li jien ħajti kienet hekk. Imma llum li qed niltaqa' ma' dan nies ngħid għall-inqas bil-ftit ħin ma nagħmilx mirakli, ma l-ftit ħin dak li jkun tagħtih toffrilu din l-imħabba tiegħek u l-attenzjoni tiegħek li ma tmur għal xejn ħlief għax tixtieq toffrilu lek innifsek.